Kollaborazzjoni bejn żewġ entitajiet governattivi ser twassal għal proġett ta' għodda dwar il-ħarsien tar-Regolamenti ġenerali dwar il-Protezzjoni tad-dejta. Dan il-proġett huwa parzjalment iffinanzjat mill-Aġenzija tas-Servizzi Ewropej f'Malta. F'konferenza tal-aħbarijiet kien innotat kif dan il-proġett ser isir b'investiment li jlaħħaq il-250,000 euro maqsum f'żewġ fażijiet. L-ewwel fażi li bdiet fl-2019 rat kampanja edukattiva fuq il-mezzi soċjali u fi spazji pubbliċi bil-għan li l-pubbliku ikun marraf dwar x'inhi l-protezzjoni tad-dejta u l-obbligi marbuta dwarha. Issa l-proġett implementat mill-Uffiċċju tal-Informazzjoni u l-Protezzjoni tad-Dejta ser jgħaddi għat-tieni fażi tiegħu li ser tara għodda biex l-intrapriżi żaru medji jinfurmaw u jirregolarizzaw il-ħidma tagħhom. Il-Kummissarju għall-Informazzjoni u l-Protezzjoni tad-Dejta, Għodda Dwar, irrimarka l-ħsieb wara dan il-proġett. Ma dan l-istazzjoni saħaq li l-proġett mistenni jgħin lil dawk l-intrapriżi żaru medji li ma jkollhomx il-mezzi biex jinkarigaw persuni jaħdmu fuq l-informazzjoni u d-dejta. Micro enterprises jew inkella startups u SMEs oħrajn ikunu jistgħu jibbenefikaw minn din l-għodda sabiex jekk dawn ma jafu xejn fuq GDPR għadhom jibdew jew m'għandhomx ir-riżorsi ikunu jistgħu jitlu fuq is-sit tagħna ħajkollhom din il-għodda u jiddependi minn natura tal-business tagħhom din l-għodda ser tagħtihom pass wara l-ieħor x'għandhom jagħmlu. Intant il-kap tal-Fondi tal-Unjoni Ewropea fiħdan is-Servizzi Ewropej f'Malta, Darren Grasso, innota li l-ħidma tas-Servizzi Ewropej f'Malta tajn lil kull min jissottometti l-applikazzjoni tiegħu f'kull stadju, inkluż dak tal-implementazzjoni. Dan issa biex ikun assigurat li l-fondi Ewropej jintużaw bl-aħjar mod. Il-Ministru fl-Uffiċċju tal-Prim Ministru Carmelo Abela saħaq li din il-kollaborazzjoni bejn entitajiet differenti tal-Gvern ser igawdi minna il-poplu e kif ser ikun marra faħjar dwar il-protezzjoni tad-dejta. Il-ħidma li saret bej Servizzi Ewropej f'Malta kif ukoll il-Kummissarju tad-Dejta wieħed apparti li jara kollaborazzjoni bej entitajiet tal-Gvern li jaħdmu flimkien, però finalment qed naraw li l-fondi tal-Unjoni Ewropea qed jaslu anki fis-soċjetà tagħna. Min-naħa tiegħu il-Ministru għall-Ġustizzja Edward Zamit Lewis iddiskriva din l-inizjattiva bħala waħda importanti e kif ser toffri gwida l-intrapriżi biex jirrispettaw il-liġi mod aktar effiċjenti.